Il-konferenza brabta mal-ekonomija l-ħadra li tellet għall-ewwel darba mill-Istitut għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija kienet opportunità biex numru ta' studenti jippreżentaw l-inizjattivi li ltaqgħu magħhom brabta ma' dan is-suġġett. Dan wara li ħadmu għal perjodu f'setturi differenti, minn dawk ambjentali sa dawk industrijali. Fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għall-Bidja u s-Sajt Rodrigue Galdes, l-istudenti taw definizzjoni ta' ekonomija ħadra skont l-inizjattivi li ltaqgħu magħhom. Tirriċikla l-ilma fil-proċessi tagħha wkoll, jinżeraw siġar matul is-snin ukoll, taħdem biex titnaqqas il-konsum tal-enerġija u kif ukoll tara kif materjali li huma tossiċi għall-ambjent qed jiġu mormija b'mod tajjeb. Oħrajn ħarsu lejn is-settur tal-infrastruttura, bini ta' dar imsejħa Zero Energy House. L-għanu illi mill-bidu, minn meta tibda tiddiżinja binja, sa anka meta tibda jiġi użat, kemm jista' jkun tuża l-inqas enerġija possibbli. Tnaqqas kemm jista' jkun l-enerġija li hemm bżonn biex inti tibni d-dar. Allura flok tikkrea biċċa aluminium, tipprova tirriċikla l-istess bil-ġebel, bl-injam. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes saħaq dwar il-bżonn li jinħolqu inċentivi li jħajru bdiewa żgħażagħ bl-użu ta' teknoloġija moderna u bi prattiċi f'ambitu ta' ekoloġija ħadra. Żied jgħid li l-qudiem għall-konservazzjoni tal-ilma se jkun hemm miżuri biex numru kbir ta' ġibjuni u bjar jissewwew biex jikkontribwixxu għall ħażna tal-ilma tax-xita.